Il-Gvern għadu ma rridx jikkommetti ruħu biex jgħid kemm hu il-pakkett il-ġdid ta' fondi Ewropej li qed jinnegozja għas 7 snin li ġejjin. Dan hekk kif il-pakkett attwali ta' 1.2 biljun euro jispiċċa s-sena d-dieħla. Fondi li kienu nkisbu grazzi għall-impenn qawwi ta' Gvern Nazzjonalista immexxi mill-Prim Ministru Lawrence Ghanzi. Iżda jidher li l-proċess ta' negozjati li kellu jintemm din is-sena ħadaq allura mhux ħażin, tant li taħdidiet li qed isiru bejn il-Gvern Malti u l-Unjoni Ewropea mhux mistennija jiġu konklużi qabel it-tieni nofs tas-sena d-dieħla. Mistoqsi minn Net News, is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Fondi Ewropej Aaron Farrugia ma tax dettalji dwar l-ammont ta' flus li l-Gvern se jkun qed iġib mill-Unjoni Ewropea. Mill-formula matematika, allura dak li poġġew fuq il-mejda il-Kummissjoni Ewropea, wieħed ikompli jinnegozja biex pajjiżna jikseb dak li tisejħulu fair deal. Ma tkomx ċifra eżatt biħutu oħra. Fadal ħafna, ġifieri l-ħsieb kien oriġinarjament illi ilestu negozjati sa tmiem din is-sena, ġifieri l-2019, però wieħed qiegħed jipprevedi illi il-negozjati finali jingħalqu taħt il-Presidenza Ġermaniża. Saqsejna lil Aaron Farrugia kemm il-Gvern huwa tassew impenjat li jġib pakkett ta' fondi aħjar minn dak preżenti. Ħajkun iktar mill-fondi li kien f'sin ta' qabel? Wieħed ma jistax jgħid, ovvjament kif taf biżżejjed u diġà drabi oħra, il-somma finali taħdem fuq formula matematika. Il-flus tal-Unjoni Ewropea kienu kruċjali fis-7 snin li għaddew biex inbnew toroq ġodda, sar investiment qawwi fil-qasam tas-saħħa, fl-iskejjel u proġetti oħra infrastrutturali, inkluż restawr u investiment qawwi fil-Gżira Awċija. Mill-flus tal-Unjoni Ewropea gawdew ukoll bosta kunsilli lokali u studenti li ħadu sehem fi programmi edukattivi kemm f'Malta kif ukoll barra minn xtutna.